Il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil baqa' ma ħareġ b'ebda alternattiva vijabbli fin-nofsinhar ta' Malta fejn tista' ssir l-American University of Malta. Dan fil-waqt li mhux biss reġalmenta dwar il-post, iżda attakka l-investiment. La hija università f'dan l-istadju u lanqas hija Amerikana, jiġifieri hemm element kbir ta' ingann fuq dan il-proġett. Allura inti għandek fiduċja illi dan tassew huwa proġett edukattiv? Busuttil qal dan fil-waqt li għal darb'oħra spikka l-mod kif ma jweġibx il-mistoqsijiet tal-ġurnalisti. Dan b'mod speċjali meta affaċċjat b'domandi dwar il-mod kif hu kien l-ewwel wieħed li appoġġja proġetti li tefgħu pis fuq in-nofsinhar tal-pajjiż u residenti tal-Akwati. Sur Busuttil, ġifieri inti rrid impjant għan-nies ta' Witilajn u ma rridx università. Anke jekk kien mitlub iktar minn darba biex jispjega din l-inkonsistenza fil-pożizzjoni tiegħu, Simon Busuttil għażel li jibqa' jattakka biss l-investiment ta' 115 miljun euro li għandu jaraw wkoll il-bini ta' faċilitajiet sportivi għan-nies ta' Witilajn. Il-Partit Nazzjonalista x'kredibilità għandu man-nies ta' Witilajn li jikkampanja b'dan il-mod dal-proġett meta mill-2006 il-Park Naturali qatt ma sar il-management plan tiegħu. U inti kont fil-Petitions Committee wkoll li waqqaft il-petizzjoni ta' kontra l-impjant ta' riċiklaġġ dak iż-żmien. Ara, il-Partit Nazzjonalista huwa il-partit li huwa kontra dan il-proġett. Qiegħed jidher ukoll iktar biċ-ċar li għal Simon Busuttil l-Università m'għandix issir Marsa Scala. Dan għax issibt filgħodu reġansista fuq San Luqa u l-eks fabbrika tad-Dawti. Siti li ma jagħmlux sens anke skont imsieħba soċjali bħall-MUMN u l-Kamra tal-Kummerċ. Intant fil-waqt li għamel ħinijiet twal jitkellem dwar kif ma jridx żvilupp f'żona ODZ, ma tax garanzija li jekk ikun Prim Ministru ma jkunx hemm bini f'żona simili. Għal dik li hija żoni ODZ isimhom magħhom Outside Development Zone u hemmhekk m'għandux isir żvilupp sakemm ma jkunx xi ħaġa li bil-fors trid tagħmilha hemm.